Il-visti quddiem Ġesu sagramentat fis-sepulkru, id-damask iswed fil-knejjes, ir-riħa tradizzjonali tal-famuża borma, il-ħsejjes kibja ta' ċuqlajta u l-marċi funebri, it-kaxkir ta' ktajjen, bosta personaġġi b'vestwarju tal-ġajja tal-passjoni, it-taħbita għal-forċina fil-proċessjonijiet. Dawn huma wħud mill-karatteristiċi li jżewqu jum il-ġimgħa l-kbira f'pajjiżna li għal din is-sena il-Maltin kienu nieqsa minnhom minħabba r-restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija tal-COVID-19. Il-knejjes baqgħu wera mit-tiżjin kollu brabta ma' dawn iż-żminijiet, kif baqgħu wkoll it-toroq u l-pjazzezz, għajra l-bnadar fuq il-bjut li tniżlu mezza l-asta. Kull ma sar fil-knejjes kien armar sempliċi fosthom is-sepulkru. Fil-mosta fost l-oħrajn, il-vara l-kbira ntramat fil-bib il-kbir tar-rotunda għal-qima tad-devoti. Net News iltaqa' mal-President tal-Kulleġġ tal-Kappillani, il-Kanonku Mario Manġon, illi tkellem magħna dwar kif il-parroċċi, partikolarment dawk li għandhom il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira u lejt il-kbir, kellhom jaddattaw iċ-ċelebrazzjonijiet għal pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Kienet bidla l-poplu kollu, kienet bidla wkoll għalina, anke b'mod emottiv għaliex il-ħidma tagħna hija kontinwament mal-poplu, mhux spiċċajna prattikament nikkomunikaw mal-poplu biss bil-mezzi soċjali. Fil-vesti tiegħu ta' arċiprit tal-kolleġjata ta' San George Martri f'Ħal-Qormi, il-Kanonku Manġon saħaq li n-nuqqas ta' atmosfera fil-parroċċa Ġorġjana, sinonima mal-ġimgħa mqazza bidlet ir-rutina kollha tal-qriema u ħolqot spiritu emottiv u riflessiv fid-djar tal-familji dwar is-sinifikat veru ta' dawn il-jiem qaddisa. Bħala knisja bħala bini konna ġabdejna l-armar, fridna maski l-lest, il-vari kienu bdew ħerġin waħda, konna mixin bir-ritmu tas-solta, kellna nbidlu wkoll l-istrutturi anke ta' ċelebrazzjonijiet tal-Eid, qed niċċelebraw l-Eid u l-ġimgħa mqazza bil-bibien magħluqa. Ovvjament, poġġessjonijiet u affarijiet esterjuri maħniex nagħmlu anke biex ma jinġabrux nies flimkien. Qed niċċelebraw ġimgħa kbira fejn qed ittina ċans nirriflettu, nisktu ftit mill-ġen tas-soltu tal-ġimgħa kbira. Inneżżawha xi ftit ukoll mix-xenxilli tas-soltu, qed ittina ċans niċċelebraw ġimgħa kbira fiskiet fejn nistgħu nirriflettu. Din kellha tkun ġimgħa kbira speċjali għal qriema Ġorġjani, mhux biss minħabba s-sem tal-kapitlu l-ġdid tal-kolleġjata, iżda għaliex kellha tiżżanżan vara ġdida għas-sett tal-ġimgħa kbira, dik ta' Kristu quddiem is-Sinedriju, xogħol Aron Karmilleri Kawki. Intant, il-ħidma pastorali tas-saċerdoti kellha tadatta ruħha wkoll għal realtà virtwali biex tagħmel tajjeb għan-nuqqas ta' kuntatt fil-pastoral. Għalhekk, ħafna huma l-parroċċi li qed jittrażmettu l-funzjonijiet privatament fuq il-mezzi soċjali u anke fuq ir-radjijiet tal-komunità biex jilħqu lill-parroċċani f'djarhom.